dak il-ħin ksaħt jiena qatt ma rajt dawn l-affarijiet li forsi f'xi film. Xhieda li kienet fuq il-post iddeskriviet b'dan il-mod il-lejl li fih ix-xufier tal-Ministru Manuel Malija spara tiri fid-direzzjoni ta' vettura misjuqa minn persuna li laqtet il-karozza tal-Ministru. Ix-xhieda li biex nipproteġu l-identità tagħha se nsejħula Claire irrakkuntat xrat dakinhar fil-għaxija għal ħabta ta' 29 ta' fil-għaxija fit-triq wiet il-Kappara fil-Gżira. Smajt argument u ħriġt biex nara x'kienet jiġri. Rajt żewġ tirġiel jillitikaw u ħarist bdejt inħares nipprova nara eżatt x'kien hemm x'kellu fidejh raġel minnhom. Claire tinduna li raġel minnhom kien qed iżomm fidu arma tan-nar. Raġel minnhom kellu żewġ oġġetti fidejh li meta iktar bdejt nipprova nifoka irrealizzajt li wieħed kien mobile u l-oħra kienet pistola. Dan ir-raġel li kellu l-pistola beda jillitika mal-raġel ieħor. Ir-raġel ieħor beda jagħmillu s-sinjal biex iwarrab l-arma għaliex beda jgħidlu li m'hemmx għalfejn ma kienx hemm għalfejn li tinħareġ l-arma. Claire tispjega li triq hija waħda traffikuża u jgħaddu minnha ħafna nies. Ikun hemm nies għaddejjin mixin, studenti, hemmhekk hemm ħafna skejjel, hemm il-pixxina viċin, hemm skejjel oħra tal-istudenti, ġifieri ikun hemm nies, ikun hemm ħafna barranin. U residenti wkoll. L-argument barra triq kien wieħed jaħraq. L-argument kien jinstema' jaħraq. Isek bil-fors tkun trid tara x'inhu jiġri. U kif qed ngħidlek meta mort biex nara x'kienet jiġri, rajt li kien hemm dawn iż-żewġ tirġiel u meta speċi ta' iffokajt iktar biex nara x'kellu f'idejh mill-xejb tinduna li kienet arma. Sadattant kont ixxokkjata ferm meta rajt arma. Ix-xhieda tajt li r-raġel Skoċċiż li kellu l-arma ippuntata lejh prova jgħid lill-aggressur biex ineħħi l-arma min-nofs. Dan ir-raġel li kien ovvjament mwelwer dak il-ħin ukoll beda jagħmel is-sinjal lir-raġel ieħor biex idaħħal l-arma. Ix-xufier ta' Manuel Malija għal ftit mumenti jaljena ruħu u r-raġel ieħor jaħtaf l-opportunità biex jaħrab minn fuq il-post. Kif appena dan ir-raġel li kellu l-arma beda jippunta l-arma jxejjir għal fuq l-isfel, kif appena isu dar ftit, dar raġel ieħor daħal jiġri ġol karozza tiegħu u ħarab. Ix-xhieda tikkonferma li x-xufier tal-Ministru spara t-tiri lejn il-vettura u mhux fl-ajru. Nikkonferma li ma kinux tiri fl-arja, kieku tiri fl-arja tispara l fuq lejn is-sema ma tisparax u timmira lej target, ġifieri f'dal każ kien il-karozza. Ix-xufier imbagħad rikeb karozza b'numru ta' reġistrazzjoni tal-Gvern. Wara li spara t-tiri daħal fil-karozza li kienet bin-number plate GM14 u tela jiġri warah bil-karozza. Claire tajt li l-argument kien tal-biża' li qatt ma stenniet li se tara bħalu. Dak il-ħin ksaħt jiena qatt ma rajt dawn l-affarijiet li forsi f'xi film. Jiena normalment mhux affarijiet li tara regolari jiena qatt ma rajthom f'ħajti u qatt ma stennejt li ħanarhom.